Fl-ewwel partita li kellna l-ħadd wara fil-Ground Nazzjonali Ormil ta' kontra Hamrun food, fl flobba li kien ikkontrollata minn Melkem Spiteri. Fl-ewwel minuti kena diversjazzjoni f nofs ground però fl-ebda tim ma kien ta' periklu għall-asti avversari. L-ewwel azzjoni dejja ta' nota waslet fis-27 minuta xutta ta' Joslin Domurud dimur barra għal Hamrun. Minuta wara xutta Tristan Tristin Karwana ġi minnqoħ parzjalment mill gowkeeper ta' Ormi Jamie Azzopardi. Bil-ballun jaqfsa Joslin Wilfred Domorud li Barokin f'pożizzjoni ta' offside t-30 minuta, Frikik għal hamrun minn interessin karwana u daqqa tarasta player ta' ormi Orestes Nukopolus li ġiet interċettata mid-divizja tal-Rima. 36 minuta minn konja ta' Hamrun li kien imtajer mid-divizja ta' ormi kien il-kapten ta' Hamrun Tristan Karwana li bxut ħavvoli mill-isbaħ feta' l-iskor u poġġa l-Hamrun fil vantagġ 40 minuta, pas preċista, kim sjon si in sab tajjeb l-manolito Mikallef, l-kontrolla tajjeb u fajja xot minn terf il-kaxja, perro maqluħ faċilment minn Manuel Bartolo. Tmimna għal 45 minuta, ormi xejn ħamrun wieħed. 5 minuti l-off fit-tieni taqsim, ma hemmhekk ikollna ġira tajba ta' Njongo Priso la qabel il-gowkeeper at Tafa ballun lejn nofs iżda hawnhekk interċettat id-diviża ta' Ormi. Priżora reġa' ballun u qassam lejn il-plejer Domorud li xutja barra minn qagħda ta' ħafna. 72 minuta ħamru għom li għamlu għom t-nejn, ma ta' minġirja sabiħa ta' prizo għamallinja linja jisib li l-Kejtano Kalil li għassam tajib li l-Karl Mikallef li għadan s-sapi x-xibka u poġġa l-ħamru t-nejb fil-fantaċ. 75 minuta minn daqqa tal-asta għal bella l-Ormi li marret barra wara pasta Lug zuttil. 87 minuta xut tal plerta Ormi Michael Camilleri li min qada tajba ħafna ra l-ballun jiġi maqluħ fuq l-linja fatal li b'daqqa tal-asta Oresis Nikolopus. Tmim il-partita Ormi Xejn Hamrun 2 bil-plerta l-partita jkunu votat Kejtano Kalil għattim ta' Hamrun.